imma x'se jaffettwa l-iktar kemm nonqos u jekk nonqos jew le. Hemm katina ta' affarijiet. Nibdew minn sempliċi exercise ikel, però morru affarijiet iktar sottili bħal ix-xorb u anka l-irqat u anka l-istress. Issa, ħanibdilkom l-aħħar wieħed, il-famuż stress. Sabu illi jekk aħna nikkunsidrawh bħala xi ħaġa ħażina, iktar ħajaffettwana ħażin. Però l-istress jista' jkun ukoll sinjal ta' imħabba il-ġisimna stess qed jagħtina qed jgħidilna isma' forsi ibdel xi ħaġa milli qed tagħmel jew għati ftit li xogħol milli qed tagħmel inti lil ħaddieħor ħalli jkollok daqsxejn iktar bilanċ anka bejn il-familja, bejn sħabek u bejn ix-xogħol forsi ħalli inti anka tkun daqsxejn iktar sana. Mela l-istress anka kif inħarsu leh ħajaffettwa ħafna kif inħossuna. Number one, u ħajwassal ukoll għalkemm nispiċċaw nieklu jew ma nieklux, okay? Għax jekk naraw l-istress bħala xi ħażina hemm tendenza li iktar ħaniffangaw fl-ikel tajjeb. L-irqat imbagħad jekk inkunu again qed nimmaneġġjaw l-istress tajjeb ukoll ħasabu li ħanoqogħdu iktar kawti, ħanoqogħdu iktar anka fil-paċi meta aħna nkunu mistrieħin matul il-lejl. Il-famuż exercise u nutrition qedtilkom kemm il-darba illi ovvjament dak li aħna nieklu ħajaffettwa ħafna aħna kemm ġisimna ħajżomm xaħam u kemm mhux se jżomm. Bl-exercise mhux biex ħajiddetta kemm ħanaħarqu minn dak li kilna, imma anke l-exercise ħajiffurmana biex ikun dik iċ-ċertu shape, dik l-istruttura illi tant illi rridu. M'hemmx ħaġa waħda li taħdem, dawn l-affarijiet jaħdmu kollha in sync u rridu naraw li kemm jista' jkun tuhom l-importanza tagħhom. Niltaqgħu.